Tal-Aqda Repubblika permezz tal-ex-President tagħha Robert Aquilina komplow bl-attakki bilan li jippruvaw jikkundizzjonaw lil kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg hekk kif issuktaw id-diskussjonijiet bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni dwar l-għażla tal-Prim Imħallef il-ġdid. Hu id-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina ħareġ jattakka lil Prim Ministru waqt il-proċess ta' għażla ta' Prim Imħallef ġdid li jrid jinħatar bil-vot ta' żewġ terzi. Id-diskussjonijiet bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni komplow wara li l-vot fuq in-nominata Consuelo Xerri Herrera ma kisibx żewġ terzi minħabba l-Oppożizzjoni Nazzjonalista iddettata minn avukati qrib il-Partit Nazzjonalista ivvutat kontra. Kienet il-Gazzetta llum li żvelat kif hemm avukati u ex-deputati nazzjonalisti li qed jiddettaw din l-aġenda u News jifhem li dawn huma ħattajr nies bħal Jason Azzopardi u Edward De Bono, avukati wkoll qrib il-fazzjoni estremista fil-Partit ta' Alex Borg u l-Aqda Repubblika. Il-diskussjonijiet li saru bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni minkelli il-kap tal-Oppożizzjoni rrid li l-President Miriam Spiteri De Bono tkun fil-laqat iżda din ċaħdet it-talba hekk kif il-kap tal-Oppożizzjoni kien lest iniżżel kariga kostituzzjonali fl-arena politika. Imbagħad fis-6 ta' frar li għadda id-diskussjonijiet bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni kienu pożittivi hekk kif kemm il-Prim Ministru u anke l-kap tal-Oppożizzjoni taw reazzjonijiet inizjali li hemm taħdidiet tajbin biex il-pajjiż ikollu Prim Imħallef ġdid wara li dak attwali suppost irtira fl-4 ta' frar. Dr. Market Kuti baqa' fil-kariga għax il-Gvern ressaq vot dwar nomina ġdid fil-ħin qabel kellu jirtira u dan kif argumenta l-Speaker f'ruling wara l-Oppożizzjoni ma rridx tivvota iżda imbagħad kienet kostretta tagħmel U-turn. Ta' Repubblika dronk għamlu il-pożizzjoni tagħhom fuq il-Partit Nazzjonalista li rridu ixxejnu il-fatt li l-pajjiż kien f'xifer ta' kriżi kostituzzjonali wara li Alex Borg ħalla il-pajjiż imdendel sal-aħħar minuta jekk hux se jsir vot jew le. Issa ta' Repubblika qed jerġgħu jippożizzjonaw ruhom fuq il-Partit Nazzjonalista b'attakki waqt li issoktaw id-diskussjonijiet.